Nis-sostanzja fejn bżonn dak li qed ngħid, nibqa' fuq dak li qed, iva, kien hemm iktar minn wieħed illi talabni u m'għandix problema illi kap tal-Oppożizzjoni. Nitkellmu ngħidu minnu ħalli hu passi. Grazzi. Ok, x'għandi? Għavi Claudio Buttigieg. Jiena nixtieq nara jekk il-Ministru li se jkunu xed jirreferi għalija. Għami? Le, għalija nnifsi. Ħanaru xed jgħid għalija. Deputat Ministru? Sar domanda direttament. U mwet wieħed u saqsunu kollha kemm ma ngħidulhom u x'għalihom jgħid. All-Onorevoli. Permettili, ħu paċenzja. F'dal-każ mhux id-Deputat Ministru għoti għafem l-istorja. Mhux nirreferi għall-Onorevoli Buttigieg. Naf li l-Onorevoli Buttigieg talbitni biex tuħu l-vaċċina xit-tifla tagħha għandha kondizzjoni partikolari. Daqshekk, Grazie, ħu paċenzja. Mhux għalija. Smajdi. Inti saqsejdu għallek mhux inti. Għalli Claudio Buttigieg. Fil-qosar ħafna kieġbok. Jiena ma tlabt qatt u naħlifa li ma tlabt qatt lill-Ministru li jien nieħu il-vaċċin. Assolutament. Lanqas tlabt li toħod għat-tifla tiegħi għaliex it-tifla tiegħi kienet intitolata u nhar is-sibt ħatta, però Sur President, nhar is-sibt xi ħadd kellu rardir javviċinani biex jien noħodha u jien irrifjutajt. U ma nħallix min iniżżilni f'dal ħmieġ. Grazzi. Imiskom tisħu. Grazzi.